Il-hijack fuq l-aeroplan tal africa Airways fit-23 ta' Deċembru li għadda beda 20 minuta wara li t-tira tel minn sebħal tripli. dan er hostess tal-kumpanija li fil-qorti spiegat kif wara 20 minuta fl-ajru persuna li kienet bil qeda fuq wara imxiet il-qoddim. Għalet li staqsi li iex dan, għax normalment emmi poġu dawk li kunu xtraw bil-jed business class u li rrit ikellem li l-bdott. Għawn ir-rakkontat kif beda jiddela li kellu xaħġa xjuri li l-bdot u ta' karta li fuqa kienem miktub li l-ajruplan u Ulla l flok u rajt li kellu jisa bomba za'jra, komplit ir-rakkontam. Li itra kienet tejt li l-bdot kellu jisuq lejn u t-teddida kienet ċara li jek ma jġriġek jisplodu l-ajruplan. Istqaret li għaltlu biex jikkalma u għamlet l-almu biex il-passiġġiri ma jintabħux. Intant u mel- sinjal li l li jħor biex il-qoddim għal mistoqsija dwar għalix l-aeroplan spiċċa Malta minn flok Ruma kien spiegat li l-bdot għal li biex jamel dan ritmur l-ura tripli għal fjuel. Bekk intazlet Malta li kienet rip. Iżidet tejt li l-passiġiri kienu marfa b'dak li ġara la darba waslu Malta. Dan il-kas għed ikunu akkużati Musa Sħax ta' 27 sena u għali Ahmed Saleh ta' 28 sena li jistaw jihlu sawmur il-ħabs. Wieħed mill-avukati oġġezzjona għal preżenza tal-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali li qed jassistu l-prosekuturi f'dan il-każ. Din it-talba kienet deskritta bħala frivola.